Quddiem iċ-ċentru salat tal-voti fin-Naxxar, il-kellim tax-Xawt Mark Sultana qal li qed joqrob il-mument li jingħalaq il-kapitlu dwar il-kwistjoni fuq il-kaċċa fir-rebbija u sostna li sar dak kollu possibbli biex il-kampanja kontra l-kaċċa fir-rebbija tkun waħda pożittiva bil-għan li n-nies jifhmu kemm l-argumenti tax-Xawt jagħmlu sens. Fl-istess waqt għenna li issa huwa ċans li jinħoloq futur aħjar għan-natura u għall-ġenerazzjonijiet ta' da. Moira Delija semmit numru ta' raġunijiet għal skont Xawt wieħed għandu jivvota lejn nhar is-Sibt. Fost dawn semmit dik li jinħoloq futur aħjar fejn in-natura u d-drittijiet ta' kull ċittadin ikunu iktar imħarsa. Tkellem ukoll Xavier Balzan fejn ħeġġeġ il kulħadd biex jiġbor il-vot ħalli sseħħ il-bidla f'Malta. Intant f'San Ġwan tkellmu rappreżentanti tal-kampanja favur il-kaċċa fir-rebbija u ma qalu li jekk ir-referendum jirriżulta fit-tneħħija tal-kaċċa fir-rebbija se jintilef il-bilanċ u għalhekk is-soċjetà tkun qed tagħżel l-estremitajiet. L-avukat Kathleen Grima spjegat kif huma dejjem kienu jinsabu lesti għal kompromess u wrid dan bl-eżempji. Fil-fatt spjegat kif minn 32 speċi fl-modi illum jistgħu jkunu kaċċjati żewġ speċi biss li t-tnejn jittieklu. Dan fl-istess ħin li naqas il-perjodu li fih tista' ssir il-kaċċa biex illum il-kaċċa ssir biss f'20 nofsinhar. Grima żidet tgħid li kompromess ma jfissirx li jekk ma taqbilx m'attività din għandha titneħħa. Abbinat dan mal-fatt li jekk ma taqbilx m'opinjoni ta' persuna ma jfissirx li din l-opinjoni teqrida. F'San Ġwan il-kelliema sostnew li tal-iva jemnu fil-kooperazzjoni u l-edukazzjoni fil-waqt li tal-lej jemnu biss fl-abolizzjoni u deċiżjonijiet estremisti bbażati fuq il-ġeneralizzazzjoni.